Il-ġimgħa wara nofsinhar kien inawgurat ir-radar ġdid tal-Malta Air Traffic Services fil-Fawwara. Proġett li waħdu jammonta għal investiment ta' €2 miljun u nofs. Il-Malta Air Traffic Services fil-qasir mezz tieħu ħsieb l-ajruplani li jinżlu l-ajruport kif ukoll dawk li jgħaddu fuq l-ispazju ta' Malta. Dan ir-radar se jkun jista' jaqdi żewġ funzjonijiet u bekk jaħdem id fit kemm mar-radar ta' Haddingli kif ukoll dak ta' Ħalfar. Staqsejna lil Maġġur Tony Abela, chairman tal-Mezz, dwar il-ħtieġa ta' dan ir-radar. Ija regoli internazzjonali u tal-Ewropa jgħidulek li inti biex ajruplan tista' tikkontrolla ċertu safety u sigurtà għall-inqas ikun qed jaraw żewġ radars. Ġifieri jkollok returns minn żewġ radars. Bekk ikun ikkonfermat li dak l-ajruplan huwa vera dak li qed titkellem miegħu. Il-Ministru Edward Zammit Lewis innota kif fl-aħħar sentej taħt amministrazzjoni ġdida il-Malta Air Traffic Services irnexxielha tkun indipendenti mill-finanzi tal-Gvern. Saħansitra kienet ta' eżempju għal entitajiet oħra u permezz ta' dħul fi proċessi kompetittivi mhux talli ma ddipendiċ mill-Gvern talli ħalset dividend lura lill-Gvern. Min-naħa tiegħu il-Maġġur Abela sostna li dan sar għax fil-waqt li kollox ikun regolat xorta waħda isir investiment bil-għaqal. Fil-fatt b'kollox l-investiment tal-Mezz fl-aħħar żmien ilħaq €12 miljun. Naħdmu u nagħtu l-aħjar servizz ħalli l-ajruplani jippreferu jgħaddu mill-ispazju tagħna mill-ispazju ta' ħaddieħor. Minn hemm aħna ndaħlu l-flus u f'dan l-aħħar sentejn irnexxina anke nagħtu xi dividends lill-Gvern. Il-Maġġur Abela saħaq li dan il-proġett sar f'sit li fih diġà kien hemm bini li ġie rihabilitat u użat mill-ġdid. Dan sabiex fil-waqt li jsir il-proġett ikun imħares l-ambjent.